Quindi andò a te, c'è già taiba da lodo. Oj, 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 da nervi kolla da lodu. Illum festa ta? Ux, da nibdew skola non. U da sek vaganzi. Għalek da nervi kolla. L-skola importanti. Għax bija titgħallem u tikber. U issir indipendenti. Jiġifieri biex sirna indipendenti kellna morru ħafna skola. Mhux eżatt. Imma biex sirna indipendenti kellna naħdmu qattih. Qattih? X'qattajna nan? Ajma, ajma x'għandi bik, jossa! Qattih jiġifieri ħafna. Tiftakar meta kont taqsajtni dwar jum il-Vittorja? Niftakar. Wara l-gwerra, l-affarijiet ma kinux daqshekk faċli. Kien hawn il-faqar. U ħafna nies tilfu kollox. Imbagħad, x'kellu jkun il-futur għalina? Ningħaqdu aktar mar-Renju Unit jew insiru aktar indipendenti? Iżda ma' żmien, l-għajt għal-Malta indipendenti saret dejjem iktar b'saħħitha. Sakemm fl-1964 il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien George Borcholivir kiseb l-indipendenza għal-Malta. Waħdu lan? Le, kien hemm ħafna nies li ħadmu għal-Malta indipendenti sa ħansitra minn partiti differenti. Inti fejn se jgħid? Mhux sal-garax, fejn qed nemmu? Il-ħejġ inxartom li? Għandu jkun l-indipendenza għal kulħadd, ħlef għalija. Sinjal li ma morġ biżejjed skola nan. Ukoll. Żrajiet li sawruna, niċċelebraw lil Malta.